Min jgħid mod u min jgħid ieħor. Fi ftit aktar minn 24 siegħa, 3 esponenti tal-Gvern Soċjalista għamlu 3 dikjarazzjonijiet konflinċenti dwar ir-reklamazzjoni tal-art. It-tnejn waqt kumitat parlamentari, il-Ministru tal-Ambjent José Herrera qal lill-Resident tax-Xajra li mhijiex skuża li jgħid li huwa kontra r-reklamazzjoni tal-art sempliċiment għax se jitlef il-veduta tal-baħar. Jekk jiena se nħu area u sa nkabbar il-kosta, fis-sens, tajdex għax jiena se jgħid mal-kosta ħanitleb il-veduta? Meta jsir żvilupp u x'inhu xi ħadd se jiġi preġudikat. Xi xhur ilu il-Ministru Herrera kien diġà ddikjara li r-reklamazzjoni tal-art mhux se ssir biex ikollna l-LEI għaliex din mhijiex għażla fijabbli. Ftit tas-sigħat biss qabel il-Prim Ministru ddikjara li l-Gvern tiegħu deċiż li jagħmel il-mina bejn Malta u Għawdex akkost ta' kollox, bil-konsegwenza li se jinħoloq ammont kbir ta' skart tal-kostruzzjoni. Madankollu qal li s'issa għadu ma ġiex deċiż x'se jsir bih. Inti meta tiġi biex tħaffer ħa toħroġ skart tal-kostruzzjoni, riżorsa tal-kostruzzjoni. Din jew titfaħħom fil-barrieri, jekk nitfahom fil-barrieri, inkunu jidhirli qisna permezz tek biss għamilna b'sena sħiħa tal-kostruzzjoni, l-riżorsi bil-ġebel tal-kostruzzjoni nkunu mlejnihom mal-ewwel. Il-barra mill-libħra Maltin u fl-ibħra territorjali nitfgħu il-ġebel hemmhekk fih. Jew meta qegħdin nitkellmu dwar proġetti oħra u l-mod ta' kif nistgħu nużaw din ir-riżorsa jekk għandix nużawh għall land reclamation. Dan fl-istess waqt li n-nies ta' Marsa Skala biex Xajra għadhom jistennew garanzija bil-miktub li r-reklamazzjoni tal-art mhux se ssir fl-inħawi tagħhom. Il-ħadd waqt l-attività politika tal-Partit Laburista fl-Isla kien il-kandidat Joseph Caruana li ta' verżjoni differenti meta ddikjara li jrid gżira mimlija siġar fejn in-nies jistgħu jagħmlu l-passiġġati. Ġnien pereżempju, ikun jista' jitgawda mill-familji tagħna. Jew għaliex li anke fuq aktar kbira, aktar ambizzjuża, ikonna gżira il-barra li tkun foresta għall-argument, ikun spazju masġar fejn wieħed ikun jista' jippassiġġa, spazji pedonali, spazji għal bicycle lanes. Dan f'konferma li l-Gvern ma fadallux ideat dwar kif se jsolvi l-problema ta' pajjiż f'gat, tant li issa esponenti tiegħu irridu jibgħatu n-nies fuq gżira ġdida biex igawdu ftit arja friska.